Inselmilkom, fl-okkażjoni tal-Premju Anzjanità Attiva, irrid nawgura lin-nominati kollha u lir-rebbieħa. Ippermettu li nieħu l-opportunità wkoll biex nifraħ lis-Segretarju Parlamentari għal persuni b'diżabilità u anzjanità attiva, l-Onorevoli Anthony Agius De Celis, talli kompla jkabbar din l-okkażjoni biex tilħaq aktar persuni. Hekk kif id-demografija ta' Malta qed tinbidel minħabba li l-popolazzjoni qiegħda dejjem tixjieħ, nemmen li għandna nagħmlu sforz akbar sabiex niżguraw li l-anzjani iħossuhom rispettati u valutati u mogħtija aktar dinjità. Jeħtieġ li nkomplu naħdmu biex inbidlu l-ħsieb tradizzjonali dwar l-anzjani, jiġifieri li l-anzjani m'għandhomx aktar kontribuxxi jagħtu fis-soċjetà. Dan ħsieb huwa ferm il-bogħod mill-verità. Il-verità hi illa ħafna anzjani f'Malta u f'Għawdex huma ċittadini attivi ta' dan il-pajjiż u qed jagħtu ħafna għajnuna lill-familji tagħhom u l-komunitajiet fejn jgħixu. Fil-fatt ix-xogħol volontarju huwa wieħed mill-attivitajiet ta' barra d-dar li qed iwettqu ħafna mill-anzjani Maltin u Għawġin. Jien konvinta li l-maġġoranza tal-anzjani huma lesti li jkomplu jgħinu, jaqdu, jikkontribwixxu lejn is-soċjetà. Fisem il-poplu tagħna u pajjiżna rrid nirringrazzja lill-anzjani tagħna tas-servizz li qegħdin jagħtu. Il-fattu illi aktar u aktar anzjani f'dawn il-gżejjer qed ikunu parti minn grupp dejjem jikber ta' anzjani li huwa iddedikat biex ikomplu jgħinu ħalli jagħmlu l-ħajja aħjar għalina lkoll. Eżiż anzjani, nappellalkom biex tibqgħu tinvolvu ruħkom. Ibqgħu ipparteċipaw fil-proċess tal-ħajja. Ibqgħu ħorġu barra fid-dinja biex tagħmlu ħbieb ġodda u tgħinu lin-nies. Ibqgħu għatu l-ħin tagħkom, l-enerġija tagħkom u l-entużjażmu tagħkom għall benefiċċji tas-soċjetà kollha tagħna. Għal din ir-raġuni il-Premju Anzjanità Attiva ħoloq spazju ideali biex pajjiżna jonora il-kontribut tagħkom u biex bl-eżempju nispiraw anzjani oħra biex jagħmlu pass simili l quddiem u jinvolvu ruhom fl-aħjar interess ta' familthom u tal-komunitajiet fejn jgħixu. Ninsab infurmata li l-premju ta' din is-sena jinkludi wkoll premji għall-anzjanità sportiva, għall-anzjanità akademika u għall-aktar koppja li tkun ilha miż-żewġa. Kull wieħed minn dawn il-premji se juri oqsma ġodda fejn l-anzjani taw kontribut siewi sewjek fid-dinja tal-isport, ta' ħiliet akademiċi u anke billi juru illi l-ħajja twila u ferħana fiż-żwieġ tista' tkun sors ta' sapport u reżiljenza. Jiena konxja illi l-anzjani fis-soċjetà tagħna jiffaċċjaw sfidi partikolari, speċjalment minħabba li d-dinja mixja b'pass maġġel. Xi minn daqqiet minħabba dan il-pass maġġel, l-anzjani tagħna in partikolari jistgħu jħossuhom maqtwajn u iżolati minn ħaddieħor. L-ikbar pjaga tal-anzjanità, akbar minn kull ħaġa oħra, hija s-solitudni. U għalhekk li nemmen li rridu nagħmlu aktar biex nikkollaboraw fiħdan u fost il-komunitajiet sabiex nassiguraw illi l-awtoritajiet tagħna, is-settur privat u l-gruppi kollha soċjali u reliġjużi jaħdmu flimkien biex tiġi meluba din l-isfida. Min-naħa l-oħra, il-kol kemm aħna għandna responsabilità li nagħtu daqqatit fejn u meta nkunu nistgħu sabiex nassiguraw li kull persuna fis-soċjetà tkun mogħtija r-rispett u d-dinjità. Ippermettuli nikkonkludi billi nirringrazzjakom mill-ġdid u minn qalbi. Eżis anzjani kollha kemm intom jixirqilkom l-apprezzament u l-attenzjoni tas-soċjetà tagħna. Permezz ta' ħidmietkom qegħdin tbiddlu l-istereotipi bl-għażla tagħkom billi tkomplu tagħtu kontribut lid-dinja fi żmien ta' ħajjitkom meta ikolkom kull dritt li tpoġġu bil-qiegħda u tħallu lil ħaddieħor jaħdem. Minflok qegħdin tkunu ta' eżempju mill-aqwa lina. Jalla tkomplu b'dan ix-xogħol siewi li qed tagħmlu f'isem il-komunitajiet tagħna u s-soċjetà kollha f'Malta u f'Għawdex.